Ejjejna u xbajna. Justice delayed is justice denied. Fjum il-mara li ġiet ċelebrat matul il-jum tal-erba, numru ta' attivisti ħadu sem fi protesta li saret fil-Belt Valletta bit-tema n-nisa maqudin għax mill-ġustizzja mċaħdin, fejn kartelluni fidejhom sejħu għal-ġustizzja dan fid-dawl ta' diversi każi ta' violenza li seħew fuq in-nisa fl-aħħar snin. Fosthom il-każ ta' Bernice Kassar, l-om ta' żewġ titfal li kienet vittma ta' violenza domestika u nqatlet kisa ħubiret, u Sion Grek li fl-2005 inqatlet fil-Marsa. Bl-istess każ għadu miftuħ beraħ wara ġuri ġie fit-tmiemu fl-aħħar xhur u ż-żewġ akkużati ewlenin ġew liberati. L-attivisti li tkellmu ma' dan l-istazzjon saħqu li fl-aħħar xhur u snin f'pajjiżna rajna nuqqas stazzjoni mill-ogħla istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Fosthom mill-gvern, mis-sistema ġudizzjarja kif ukoll mill-pulizija, fejn bosta reati serji bħal violenza domestika u anke femiċidji setgħu jiġu evitati. Dan minħabba nuqqas ta' informazzjoni, koordinazzjoni u nuqqas ta' riżorsi fost oħrajn bħalma konkludiet l-inkjesta pubblika brabta mal-każ ta' Bernice Kassar. Minnaħa tagħhom kemm il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri kif ukoll il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard ilhom ħafna jwedu li se jimplementaw ir-riformi meħtieġa u li se jżidu r-riżorsi. Iżda dan sa issa għadu ma seħħx. Qed nipprotestaw biex hawn Malta il-mara tista' tuħu l-ġustizzja meta titla' l-qorti fuq każijiet ta' violenza, fuq każijiet oħrajn, fuq issues any issue bażikament issib il-ġustizzja. Women are not taken seriously when they have something to say, and we wanted to be here to support people who don't have a voice at all. Nisa qegħdin minsijin mill-istituzzjonijiet, għandna nisa li mietu frott ta' nuqqas ta' riżorsi umani meta marru jirrapportaw. Qed nitkellem għal Bernice violenza domestika u llum irridu nsemmaw leħinna. L-inġustizzja l-marata tbatija se fuq livell ekonomiku u livell soċjali u anki meta niġu għal diversi forum ta' violenza domestika. Nisa mhumiex second class citizens, għandhom id-dritt jgħadlu huma, għandhom id-dritt jimxu fit-triq mingħajr ma jkollhom biża' fit-triq, mingħajr ma jkunu violentati. Violenza domestika, fuq femiċidju, qed nitkellmu fuq dawn l-abbużi fuq in-nisa li għadhom isiru u għadhom mhux tkun hemm ġustizzja fuqhom. Waqt din il-protesta tkellmet Angela De Guara f'isem Moviment Graffiti fejn insistiet li fis-soċjetà li ngħixu fiha llum il-mara hija żvantaġġjata, stuprata, assassinata u abbużata. Fid-diskors tagħha Angela De Guara appellat lill-Gvern u lil dawk kollha li jmexxu l-ogħla istituzzjonijiet ta' pajjiżna sabiex kull min involut jerfa' r-responsabbiltà ħalli ssir il-ġustizzja meħtieġa kemm fil-qasam soċjali kif ukoll fl-istituzzjonijiet. Din il-protesta ġiet organizzata mill-Moviment Graffiti flimkien ma' MGRM, Doctors for Choice, Women's Rights Foundation u Young Progressive Beings.